Mijiet ta' ħaddiema li għandhom esperjenza fit-turiżmu iżda mhix rikonoxxuti uffiċjalment se jkollhom l-opportunità li jingħataw it-timbru uffiċjali għal dak li kisbu tul is-snin. Dan wara li tnediet konsultazzjoni pubblika bl-isem ta' Patt. Din il-konsultazzjoni pubblika se tkun miftuħa l-ġimagħtejn u qed issir wara li saru għatta workshops mill-Ministeru għat-Turiżmu l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu flimkien mal-imsieħba kollha involuti. Fil-fatt din hija xi ħaġa li l-General Workers Union ilha żmien titlob. Il-General Workers Union fil-fatt ilha snin tiddiskuti dan il-suġġett fuq fora Ewropea tru l-affiljazzjonijiet tagħha. Nemmnu bisħieħ li dan għandu jwassal biex jeleva il-ħaddiem f'dan is-settur, jattira ħaddiema ġodda għalhekk qed nilqgħu b'sodisfazzjoni l-inizjattiva tal-Ministeru tat-Turiżmu f'dan ir-rigward. Wara li ssir il-konsultazzjoni se jitnieda proġett pilota kif spjega Andrew De Battista mill-Ministeru għat-Turiżmu. Il-Public Consultation se tibda propju lejn l-aħħar ta' quarter 3 ta' din is-sena u tieqaf lejn l-aħħar ta' quarter 1 ta' sena d-dieħla. Jiġifieri bażikament qegħdin niddedikaw 6 xhur, 6 xhur li jinsertaw ideali sabiex inkunu nistgħu nippruvaw dan il-mudell u wara l-darba jkollna dan il-pilot lest. Ovvjament nirrivedu xi dettalji jista' jkun jitranġa jittejjeb so on and so forth, u mbagħad minn hemmhekk inħarsu lejn implementaw l-infrastruttura kif għandha tkun fl-għan aħħari tagħha. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis innota kif din hija inizjattiva oħra illi tinsab fuq l-istess linja mal-istrateġija tar-riżorsi umani li l-Gvern qed jimplementa tul dawn l-aħħar snin. Patt se tkun qed taqgħod flimkien lil ħaddiema kif ukoll lil min iħaddem u anke dawk mill-qasam tal-edukazzjoni. Hija tajba ħafna għax se tirrikonoxxi dawk in-nies illi m'għandhomx kwalifika imma għandhom l-esperjenza fit-turiżmu. Ġifieri hemmhekk se jkollna wkoll issa xi ħaġa kwalifika għal dawn in-nies. Però anke wkoll se tkun inizjattiva illi dawk in-nies illi mhumiex recognized se jkunu issa recognized. L-għana ħari ta' Patt li tipprovdi opportunità ugwali lil part-timers kif ukoll lil full-timers fl-industrija tat-turiżmu biex tkun indirizzata l-isfida ta' ċertu nuqqasijiet ta' ħiliet b'ħaddiema li forsi ma jkunux ikkwalifikati biżżejjed. Għandna ħafna nies li ilhom snin twal illi ħadmu fil-qasam tat-turiżmu, però anke għax peress li ma kienx hemm fil-bidunet korsijiet li setgħu isegwu, però bl-esperjenza tagħhom daw żguri li għandhom ħiliet tajbin ħafna. U l-fatt li ħajnataalhom dan ir-rikonoxximent u li jkunu jistgħu jipprogressaw anki fil-pathway akademiku naħseb li huwa żvilupp tajjeb ħafna.